Tul is-sena finanzjarja li għaddiet il-Partit Nazzjonalista qabad ammont sostanzjali ta' dejn u tefgħu jidher fuq il-kumpanija tal-midja tal-partit, Media.Link. Dan it-tarif li għandu għanjuġi rriżulta mill-kontijiet tal-Partit Nazzjonalista s-sena 2016 biex fil-waqt illi der li l-Partit Nazzjonalista żamm id-dejn tiegħu taħt kontroll kif ilu jiftaħar il-kap tal-Partit Simon Busuttil, il-kumpanija tal-Partit irreġistrat żieda fid-dejn. Dan kompla jżid mal-konflitti li diġà hemm fid-Dar Ċentrali għaliex Brian St. John li kien kap eżekuttiv ta' Media.Link u li f'Ottubru li għadda nħatar bħala il-bniedem responsabbli mill-istrateġija tan-negozju tal-kumpaniji tal-Partit Nazzjonalista xejn mu kuntent b'din id-deċiżjoni. Deċiżjoni li ttieħdet mill-amministrazzjoni tal-partit. Imkejjem fid-Dar Ċentrali qalu li St. John qed jargumenta li din id-deċiżjoni ġabet lilu jidher bħala inkompetenti meta għandu waħda mill-ogħla pagi fl-istrutturi tal-partit wara li Simon Busuttil kien ħatru fil-kariga b'mod dirett. L-imkejjen tagħna sostnew li għal darb'oħra id-dikjarazzjonijiet ta' Simon Busuttil dwar kemm tejjeb il-qagħda finanzjarja tal-partit wieħed irid jara xi jfissru għaliex il-midja tal-Partit Nazzjonalista ma tistax tinfiret mill-istrutturi tal-partit. Fi kliem ieħor jekk żdied id-dejn fuq naħa ma jistax jinfiret min-naħa l-oħra. Fil-fatt dan jidher li l-argument li qed iġi Brian St. John biex jiddefendi l-pożizzjoni tiegħu. Kemm ilu Simon Busuttil kap tal-Partit Nazzjonalista li finanzjament tal-partit dejjem kien kontroversja. Fost oħrajn għaliex ħaddem skema ċedoli fejn il-Partit Nazzjonalista jiddaħħal flus minn self sigriet. Kellu skema ta' finanzjament b'invoices folots u oħra ta' frodi minn finanzjament tal-Parlament Ewropew. Il-Partit Nazzjonalista ma żammx lanqas ma' żmien stipulat biex idaħħal il-kontijiet mal-Kummissjoni Elettorali.